Il-programm Profili tal-lejla se jkun qed ilaqqana ma' Brian Farrugia, attur magħruf għall-interpretazzjoni ta' numru ta' karattri b'dak l-aktar popolari ikun tal-Enard, l-ispettur f'Simpatiċi. Lieni, tira jien. Issa dax ġi għamel issa. Il-programm Profili tal-lejla laħaq tragward ieħor, il-150 profil. Profili beda jixxandar fuq Net Television fis-sena 2020 u din is-sena qed jiċċelebra il-5 staġun tiegħu fejn kontinwament il-programm jesponi u jagħti pjattaforma lit-talent lokali biex l-udjenza issir tafu aktar mill-qrib. Brian Farrugia l-lejla se jkun qed iwassal qatt ta' esperjenzi, inkluż anke rakkonti ta' momenti diffiċli matul ħajtu. Kont immur l-isptar darba fil-ġimgħa nilbes kostum ta' żmien ta' Honey Monster biex imur indaħħaq it-tfal li kienu jkunu bil-kanser. U kont immur mhux ħabba tfal, ma kont imur ħabba l-ġenituri. Għax it-tfal ma kinux jafu x'inhu jiġri, imma l-ġenituri jafu x'inhu jiġri. U kont imur biex nara l-ġenituri bit-bisima. Il-ras tal-pupa ma konx tinżaħħa għax jien taħta kont inkun qed nikbi, nara it-tfal imsieken. X'in kien ħajkolli t-tifel, speċjali l-gazz li nifqamu l-isptar. Il-profil se jitħaddet ukoll dwar qatt ta' esperjenzi li kellu matul il-filming ta' diversi produzzjonijiet, inkluż Simpatiċi. Jiena qbist fuq dajsa u tlaqan għax dal ħallil tala fuq dajsa u talaq. Jiena kibt fuq dajsa u tlaqt wareħ u Salvino proverka fuq dajsa oħra waqal baħar. U aħna kellna din il-famuża ġirja ġiġdajes. U baċċejt ġejna dej xurxin u jiena provajt naqbes minn fuq dajsa l-oħra u spiċċajt fil-ilma bl-uniformi b'kollox. Taħseb il-verità, anka fil-filmat tidher li kważi ħbatt geddu ma' dajsa l-oħra. Profili għandu produzzjoni u preżentazzjoni ta' James Aronellul bil-muntaġġ tal-programm tal-lejla u ta' Philip Grek. Il-profil 150 se jkun qed jixxandar il-lejla fid-9:05 ta' filgħaxija fuq Net Television.